Hemm bżonn li l-ġurnalisti jiġu protetti bil-liġi waqt li jkunu qegħdin jagħmlu xogħolhom. Dan intqal mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċi-Kalascione il-ġimgħa filgħaxija waqt il-programm Net Live b'risposta għall-aggressjoni li seħħet lejn il-ġurnalisti quddiem il-qorti b'rabta mal-każ tas-serqa ta' 226 kilogramma droga mill-Berks tal-AFM. Dwar dan il-każ Periċi-Kalascione sostna kemm huwa ta' tħassib meta wieħed jiftakar l-abbuż tad-droga li qed iseħħ f'pajjiżna u għar minn hekk isem droga misruqa li qed tiġi mas-saqajn, serqa li seħħet mill-iktar post sikur f'pajjiżna. Periċi-Kalascione fakkar kif meta tela l-Gvern Laburista fl-2013 dan dajjef l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, inkluż l-AFM, hekk kif huma għamlu wipeout tal-ogħla uffiċjali li kellhom esperjenza u integrità. U sostna kif il-Gvern qed joħloq periklu kbir billi laħaq persuni f'karigi għoljin meta dawn mhux neċessarjament kellhom il-kwalifiċi neċessarji. U brabsa ma dan kollu Alex Periċi-Kalascione tkellem ukoll dwar l-importanza li kulħadd jattendi l-protesta li se ssir fit-tmiem il-ġimgħa d-dieħla li waqt tal-Partit Nazzjonalista se jistqar li din is-serqa hija biss eżempju wieħed mill-ħafna tal-att ta' inkompetenzi min-naħa tal-Gvern Laburista. It-titlu tal-protesta il-Gvern li falla juri kif dan il-falliment tal-Gvern wassal biex id-drittijiet tal-poplu Malti jittieħdu minn idejna. U b'din il-protesta kull min jattendi se jkun qed jiġġieled għad-drittijiet tiegħu stess. Periċi-Kalascione sostna li l-Partit Nazzjonalista irid ikun il-vuċi tal-Maltin u l-Awġin kollha għal-ġid tal-pajjiż. Mela aħna għandna obbligu f'dan il-mument. U din hija deċiżjoni li jieħu l-Partit Nazzjonalista ħad il-kap tal-partit ħadet tmexxija b'responsabilità kbira. Ir-responsabilità li aħna għandna nħossu li jikbar minna stess illi rridu nkunu il-vuċi tal-pajjiż tal-Maltin u Awġin u taż-żmien. U temm billi sostna li dan jista' jsir biss billi l-poplu jingħaqad fajta waħda waqt il-protesta li se ssir il-9 ta' Marzu fit-3 ta' filgħaxija li se tibda minn quddiem il-Parlament.